Inti temmen li dil-persuna setet kellha involviment ma' servizzi segreti Russi? Mela, jien nemmen li jekk kien hemm mela, ħanerġa' ngħid. L-informazzjoni ilha għandna. U jien bħala Prim Ministru ma nilabx fuq l-issues tas-sigurtà tal-pajjiż. Dar rapport kien jgħid li żewġ servizzi barranin informawna li jista' jkun hemm retribution min-naħa tar-Russja u li informawna speċifikatament li l-kwistjoni li nqalet mill-Grant jista' jkun hemm is-servizzi Russi warajha. U jien ikkonfermajt li veru kellna warning ta' retribution u li veru kien hemm warning ieħor illi din l-issue setet kienet relatata mas servizzi Russi. Hemm sitwazzjoni fil-pajjiż bħalissa li is-sitwazzjoni mhux qed titwemmen bażikament, ir-rapporti mhumiex qed jitwemmnu. Aħna konna alerted numru ta' drabi dwar issues relatati mar-Russja u dwar din l-issue speċifika. Jien dak li nemmen. Bħalli kieku għattat l-impressjoni però tgħid xtajt li qed toqgħod fuq din l-informazzjoni u qed tagħti din l-impressjoni meta taf li hemm dal-isfond kollu ħanejdulek x'inhu l-isfond. Illi l-whistleblower ġiet Malta f'Diċembru 2015. Illi d-dokumenti li juru li jgrantija tal-mara tiegħek ħarġu mis-sejf f'Marzu 2016. Illi l-Panama Papers ħarġu ġew żvelati madwar id-dinja f'April 2016. Illi l-vapur ġie f'Malta refueling f'Ottubru 2016, ġifir ma nafx kienet profeta, tista' tispjega li ftit għax in-nies barra jistaqsu kif jista' jkun li inti qed tistrieħ fuq din l-informazzjoni meta għandek dan l-isfond kollu li juri li l-whistleblower kienet f'Malta ferm qabel ma seħħ il-każ illi qed jissemma ta' refueling. Żgur nisrieħ iktar fuq is-servizzi barranin milli nisrieħ fuq in-net. Ġifieri għadek qed temmen li tbatet. Għadek qed temmen li tbatet mill-puti ġifieri. Tiwieġbek Mario. Jien dak li qed huwa dak li qed il-bieraħ u dak li rġajt. Terġa' tgħid li toqgħod fuq is-servizzi segreti. Noqgħod fuq is-servizzi segreti iktar milli noqgħod fuq in-net. Ġifieri qed temminhom, qed temmen li tbatet mill-Kreml ġifieri Prim Ministru. Noqgħod fuq is-servizzi segreti barranin. Qed temmen li bata Vladimir Putin. Milli noqgħod fuqek Mario. Ġifieri qed temmen li bata Vladimir Putin di. Qabel f'dan is-settur qed il-proposta. Għandek tispjega jekk temminix jew le il-kwistjoni għax dan hemm issues ta' timeline illi xi ftit jew ma jagħmilx sens. Jekk din il-persuna hija verament xi forma ta' spija provat tinħeba kieku ma kienx ħadd murant maġistrat u tesponi ruħha anke l-intervista. Ġifieri nixtieq forsi tispjega jekk almenu inti personalment at this point temminx dik l-informazzjoni jew le. Konna alerted minn servizzi barranin kemm b'mod ġeneriku kif ukoll b'mod speċifiku fuq din il-persuna, fuq dan il-każ. Fuq it-timelines naħseb li hemm affarijiet oħra li huma li mhux qed jiġu relevati bħalissa u li jistgħu jkunu jiġu relevati fi żmien li ġej.